Il-Parlament Malti kompla jiddiskuti abbozz ta' liġi li jintroduċi l-kunċett tal-living will li tagħti d-dritt li l-individwi jiddeterminaw minn qabel x'interventi mediċi għandhom jew m'għandhomx isiru fuqhom f'każ li jaslu f'sitwazzjoni fejn ma jkunux jistgħu jesprimu l-volontà tagħhom. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri spjega kif dan l-abbozz qiegħed jagħti importanza kbira lill-awtonomija tal-individwu u qal li għall-ewwel darba il-persuni ser ikunu jistgħu jeżerċitaw il-kapaċità mentali tagħhom minn qabel sabiex jiddeċidu dwar trattamenti mediċi f'ċirkostanzi fejn il-qudiem ma jkunux f'pożizzjoni li jagħmlu dan huma stess. Enfasizza li dan l-abbozz m'għandux x'jaqsam xejn mal-eutanazja, iżda jitratta biss il-kunċett ta' tmiem naturali tal-ħajja mingħajr interventi jew mediċina li jittemm il-ħajja. Żied li din il-miżura se tħalli impatt mhux biss mediku iżda wkoll ekonomiku filwaqt li tagħti aktar ċertezza lil professjonisti tas-saħħa sabiex jieħdu deċiżjonijiet etiċi b'serjetà u b'rispett lejn ix-xewqat espressi tal-pazjent. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li l-prinċipju ewlieni wara dan l-abbozz huwa r-rispett sħiħ lejn id-dinjità tal-bniedem, speċjalment fl-aktar mumenti vulnerabbli tal-ħajja. Osservat li din il-liġi qed tikkontribwixxi għal bidla fil-mentalità filwaqt li tħeġġeġ diskussjonijiet li spiss jitqisu bħala diffiċli jew skomdi iżda li huma parti mir-realtajiet tal-ħajja. Is-Segretarju Parlamentari esprimiet sodisfazzjoni li diskussjoni waslet għal kważi qbil unanimu fil-Parlament. Bl-appoġġ tal-Oppożizzjoni għal din ir-riforma sostniet li l-għan ewlieni huwa li jintlaħaq prodott finali li jirrifletti r-realtajiet tas-soċjetà Maltija u jħalli impatt pożittiv fuq il-ħajja tan-nies. Id-diskussjoni mistennija tkompli fil-fażi tal-Kumitat qabel il-vot finali fil-Parlament. Jekk jiġi approvat dal-abbozz se jidħol fis-seħħ bħala leġiżlazzjoni ġdida illi tista' tibdel il-mod ta' kif jiġu indirizzati deċiżjonijiet mediċi sensittivi f'Malta.